Fl-aħħar jiem One News irċieva l-menti għal mod kif qed jiġi trasportat mill-impjant tat-tisfija tad-drenaġġ ta' Barkat il-materjal nixef li joħroġ mid-drenaġġ magħruf aħjar bħala dried sludge. Segwejna mill-qrib il-każ u sibna li fil-fatt qed jinġar fit-trakkijiet li normalment jintużaw għal ġar tal-ġebel u jitattab sempliċement biċċa plastik ħoxna kif jiġdu dawn il-filmati. Dan minkejja li dried sludge huwa meqjus bħala materjal tossiku. Iż-żewġ trakkijiet tal-ġebel diħlin u ħirġin l-impjant biex jiġbru dan il-materjal u wara imorru jbatluh. Mhux biss id-dried sludge mhux qed jinġar fit-trakkijiet is-siġillati, iżda kif juru dawn il-filmati mit-trakkijiet qed iqattar fit-triq likwidu minn dan il-materjal tossiku. Segwejna trakk minnhom biex naraw fejn qed jitbattlu dawn il-fdalijiet. It-trakk li bdejna nsegwu għal xi raġuni waqaf ftit il-barra mix-xajra. Ftit wara tfaċċa it-tieni trakk li wkoll kienet iġorr dan il-materjal tossiku li sa ftoroq bil-karozzi u n-nies għaddejjin b'likwidu iqattar tul it-triq u anki riħa qawwija ħirġa minnu. Il-materjal qed jintefa' fil-landfills fil-Matab. Aktar minn ġimgħa ilu One News bat jistaqsi l-Ministru George Pulicino kif suppost jinġar id-dried sludge u jekk fil-Matab teżistix landfill apposta li tista' tilqa' fiha dan il-materjal, iżda ma ħadna l-ebda risposta. It-tnejn filgħaxija fil-Parlament il-Ministru Tonio Fenech ammetta li hemm problema biex jintrema id-dried sludge mill-impjanti tat-tisfija tad-drenaġġ. Irrid ngħid ukoll li fost il-problemi li hemm sfortunatament insibu r-rimi ta' dak li huwa materjal li mhux suppost isib ruħu fid-drenaġġ u allura qed joħloq iva xi problemi għall-impjanti ta' tisfija. Skont Tonio Fenech il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qed tagħmel studji biex issib soluzzjoni. Intant fil-Parlament il-kellim laburista Joe Mizzi talab biex jittieħdu passi legali biex jaqaf dan l-inkonvenjent u l-periklu tas-saħħa. Huwa talab lill-iskrivan tal-Kamra biex tinġibed l-attenzjoni tal-awtoritajiet konċernati fosthom il-Kummissarju tal-Pulizija, il-MEPA, l-Awtorità tas-Saħħa Ambjentali u l-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà.